L-20 sena tal-ekiriex, min april fuq 1. L-aħbar li sejtwa għaf Bank ġdijt nazjonali li seta jindokra ħjar l-interessi tal-poplu malti għawċi, kiena t-inatat mil-Prem-ministru Dom-Mintov nar 22 marzu tal-1974. Dakinar twilat il-Bank of Valletta, li beda bl-operazzjonijiet uffiċjali tiegħu tletijiet wara. Sal-lum nofs wara għadu meqjus l-akbar Bank Nazzjonali Lokali b'identità kompletament Maltija. il-deċizjoni tal-Partit Laburista fil-Gvern f'nofs numru ta' deċizjonijiet importanti pal-wakfin tal-linja tal-ajru nazzjonali u numru ta' entitajiet u korporazzjonijiet kienet komplet tistabilixxi nazzjon frisk mill kizba tal-Indipendenza mill-Kuruna Angliża. l tal-Bank Nazzjonali Nazjonal li ġdid li kien qed post il-Bank Nazzjonali ta' Malta jassorba l-assi u d-jun kollha tiegħu ma ġiex il-kontroversja u akkużi. Fost l li l-gvern kien qed jonfo tal-Bank Nazzjonali ta' Malta biex iġibu jider daqs li kieku fallut u bekk jihdu taħt ideħ. Tant li uħut mis-sidin il-rifjutaw li jiffirmaw id-dikjarazzjoni biex jaddu s-sem tagħhom fidejn il-gvern. Kwestjoni l baqet tkarkar fil-qrati sal salaxħar snin. Minke kajadan wara l-ħol intijaw bis semta tal-Korporazzjoni Maltija għall zvilup il-Bank il-ġdijt baqa pozizjoni għawija fis settur finanzjarju fost li zviluppi principali tijaw mal milja ta' il-BOV introduċa l ewwel Automated Teller Machines, jew ATMs, fl-1989. Sitt snin wara l-Gvern Malti kien id-deċida li naqas il sem tijaw fiħ bil-beħ l-publiku ta' 20 miljon sem, jew aktar minn 60 fil-mija tijaw. il sem tal-publiku zdit għal kwazi 65 sal-2019. Tull dan iżmien il-bank stabilixxew kol uffiċini rappreżentattivi barra minn ċtutna fir Unit, l-Awstralja, il-Belġju u l-Italja. Bl-inklużjoni ta' bene koħrajn, inkluż il-ġgant internazzjonali HSBC li wkoll ġi bil kontroversja ta' tradiment nazzjonali minħabba l-beħ ribas tal-Midmed Bank mill-Gvern Nazzjonalista Is-settur kompla jizviluppa britmu aktar maġġel fil-bidu ta' dan is-seklu u l-BOV kien min tal-ewwel li jagħmel dan. 22 sena ilu kien anka introduċa s-servizz tal-internet banking. Anka jekk dan kellu jieħu żmienu biex isir ferm iżjed popolari pal ma Aċar snin wara fl-2012 żdiedet ukoll l-app mobile banking u ħlasijiet 50 sena min twalidu li fihom mhux biss indokra l-ġid ta' eluf ta' familji u għen stanti ħor kumpaniji jitwildu jikbru. Il-BOV għet ħares anka lejn il-ġejjini. inkluż bil-weda li sal-2030 inaqas l mont ta' t nidġis li jiproduċi b mod sinifikanti.